L-avukat tal-Aqda Repubblika u dak li jsejjaħ lilu nnifsu bħala d-deputat tal-Blue Heroes oġġezzjona fil-qorti li jittella bħala xhud court attorney li possibilment ixejjen l-argumenti li ressaqu stess fl-appell fejn attakka u akkuża l-ġudikatura li ċaħditlu talba biex jixħed f'inkjesta maġisterjali lill-Ministru Clint Camilleri. Fil-qorti quddiem l-imħallef Aron Buġejja l-erba' filgħodu sar ismih tal-appell li fetaħ Jason Azzopardi li fi żmien il-festi tal-miliet talab salt inkjesti fuq għadd ta' persuni. Talbiet li bosta minnhom ġew miċħuda b'tlieta fil-konfront tal-Ministru Camilleri, iżda Azzopardi appella u akkuża lill-Maġistrat Bridget Sultana li ma kienet sentenza tagħha iżda ta' ġudikant ieħor. Dan fattak fuq il-ġudikatura ma qabilx mad-deċiżjoni tagħha. It-tliet talbiet tal-inkjesti fuq il-Ministru Camilleri kienu fuq allegat reggit tarmiċi fil-Port tal-Imġar, ix-xogħlijiet fil-Pixxina Olimpika ta' Għawdex u xogħlijiet infrastrutturali fi Triq in-Nadur. Dwar dawn l-allegazzjonijiet il-qorti kienet sabet li ma kienx hemm bażi biex jinfetħu inkjesti u sostnid b'mod ċar li Jason Azzopardi naqas milli jindika anke traċċi jew ħiel ta' suppost evidenza biex jipprova l-akkużi li għamel. Għaldaqstant ġew iddikjarati mill-qorti li huma bla bażi. Il-qorti qalet li dak li tefa' qudiema Jason Azzopardi fosthom ir-referenza għal mobile phones, servers u devices hi xi ħaġa ġenerika li bir-rispett titfa' dubju fuq l-attendibilità tal-informazzjoni mogħtija mill-istess avukat tal-Aqda Repubblika.